Bittema priorita Malta, Miriam Dalli tajt li f'dak kollu li tagħmlu li tajt, hija trittati dejjem priorità lill-pajjiża, kif ukoll trittati priorità lill-interessi tal-familji Maltin. Għal dan waqt it-tnedija uffiċjali tal-kampanija tagħha. Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm il-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Joseph Muscat. Il-Prim Ministru jemmen illi b'kandidatura bħalma hija dik ta' Miriam hemm possibilità ċara ħafna il-Partit Laburista jista' jikseb riżultat pożittiv. Il-Prim Ministru żied jgħid li Miriam Dalli hija suldat b'saħħtu ħafna li x'meta ħadd ieħor kien dembu taħt il-blata hija dejjem żammet soda. Fid-diskors tagħha Miriam Dalli sostniet li birrida qawwija u determinazzjoni hija ser tkun tista tiffoka fuq dawk l-oqsma l-aktar importanti għall-Maltin. Dawn huma oqsma li naħseb li huma importanti ħafna l-pajjiżna u li bħala membru tal-Parlament Ewropew jekk eventwalment in-nies ikollhom il-fiduċja li jiena nirrappreżentahom fil-Parlament Ewropew, dawn huma oqsma li jiena nkun nixtieq naħdem fuqhom. Fost kelliema li għamlu l-intervent tagħhom kien hemm Mark Watts, ex-membru tal-Parlament Ewropew, f'isem il-Partit Laburista Ingliż. Watts enfasizza dwar l-importanza li għandhom l-elezzjonijiet li ġejjin għall-Partit Laburista.